Sidan it-tieni kellim biex jagħmel l-interventi jew hawnhekk fil-lokalità ta' Sannat u dan huwa Clint Camilleri, kandidata l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Prim Ministru, Ministri, Segretarji u Membri Parlamentari hawn preżenti, sħab il-kandidati, ħbiebi Maltin li qegħdin ukoll issaguna minn ġewwa djarkom. U intom ħut il-awċin li rġajtu ġejtu hawnhekk beħġarkom għal darb'oħra sabiex nagħtu merħba mill-aqwa lill-Prim Ministru tagħna Dr. Joseph Muscat. Huwa ta' onur kbira lija li qiegħed indirizzakom din l-aħħar attività minn taħt it-tinda minn ġewwa l-gżira Awċija. Kien ta' onur ukoll li f'dan l-aħħar xhur u ġimgħat kelli l-opportunità niltaqa' ma' ħafna minnkom ġewwa djarkom fil-każini u ivanka fil-pjazzetz ta' Malta u Għawdex. Però illum li qegħdin ukoll fl-aħħar jiem ta' din il-kampanja rrid nirringrazzja lilkom li kontu ta' sostenn kontinwu miegħi u ma' sħab il-kandidati kollha f'isem il-Partit Laburista. Team formidabli, team li jagħmlilna onur. Din il-kampanja ħbib tiegħi għalkemm kienet għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ħaddieħor ried li nitkellmu fuq issues nazzjonali. Aħna ma sibna ebda diffikulta. Jekk irriduna nitkellmu fuq l-Ewropa, nitkellmu fuq l-Ewropa. Jekk irriduna nitkellmu fuq il-ħidma ta' dan il-Gvern, nitkellmu wkoll fuq il-ħidma ta' dan il-Gvern. U jekk irriduna nitkellmu fuq il-kandidati tagħna, nitkellmu fuq it-tim stupend ta' kandidati li qed joffri għażla mill-aqwa għalikom iċ-ċittadini tagħna. Aħna ma nsibu ebda diffikultà. Dan huwa gvern li ħadem, gvern li wettaq u gvern li ser ikompli jmexxi lil pajjiżna il quddiem. Mela nitkellmu wkoll fuq l-achievements ta' dan il-gvern u nistgħu nibdew waħda żgur mill-ikbar achievements hija fil-qasam tal-enerġija. Fi-ħadd ieħor riedna nidraw kontijiet għoljin u votaw bil-qalb konta traħħis tad-dawlu l-ilma, dan il-gvern f'sena waħda biss raħħas il-kontijiet 25% u s-sena dieħla wkoll ser irraħħas il-kontijiet għall-industriji tagħna. Fi-ħadd ieħor ried li għattok akkosta kollox nibqgħu noperaw bil-heavy fuel oil sabiex xi ħadd jibqa' jieħu l-commissions. Aħna morna sistema tal-gass, sistema nadifa, sistema li tieħu ħsieb lil saħħitna. Fiħat tieħor ukoll qata' qalbu mill-prezzijiet tal-fuels u qaluna l-memx tagħmel għax dan huma kkontrollati mill-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. Aħna llum għandna fuel irħas, fuel stabilizzat ukoll sal-aħħar ta' Diċembru. Nitkellmu fuq il-qasam tax-xogħol, nitkellmu fuq il-qasam tax-xogħol. Dan huwa gvern li inċentiva l-bżulija, gvern li inċentiva x-xogħol. Gvern li wassa it-tax bands fuq l-income tax, gvern li daħħal il-child care b'xejn sabiex ngħinu lill-familji tagħna, gvern li r-riżultat ta' dan kollu ħoloq 7,000 impjieg ġdid. Gvern ukoll li hawnhekk ġewwa Għawdex għall-ewwel darba wara bosta snin rajna wkoll investiment ta' kumpanija restu investiment li se joħloq 100 impjieg ġdid ġewwa l-gżira Awċija. Ngħidulhom ukoll, jekk irriduna nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Fejn huma qalulna li l-garanzija żgħażagħ m'għandniex bżonna, aħna fl-ewwel sena implementajniha konna minn toqoddim fl-Ewropa u iva permezz tal-garanzija żgħażagħ se noffru aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ għal fejn żagħżugħ u żagħżugħha ġewwa pajjiżna. Fejn huma wkoll kienu rridu ngħidu kienu l-aħħar gvern li naqqas l-istipendji, aħna issa ser nkunu l-ewwel gvern li żied l-istipendji u ser nibqgħu nżiduhom sena wara sena. Però dan huwa gvern ukoll li ħaħsieb dawk l-istudenti li qegħdin jipprogressaw. U għalhekk nedejna numru rekord ta' boros ta' studju sabiex minn qed miex il-qoddim inkomplu immexxuh il-qoddim. Jekk iridu nitkellmu fuq il-familji, il-PN kien qata' qalbu li nistgħu irraħsu l-uniformijiet. Aħna raħħasnihom b'10 fil-mija u stabilizzajna l-prezz għal 5 snin li ġejjin. U għax nemmnu
Lill-children sallawan su importanti u kof dal-qasam bidilna d-dati sabiex jiva nejnu lill-familji tagħna. U għax nemmnu lill-gvern m'għandux ikun gvern li jisraq il-poplu, aħna qegħdin nagħtu lura wkoll il-flus li ħadd ieħor seraq anke din il-ġimgħa permezz ta' ċekkijiet dak li ħadd ieħor seraq minn fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi. Però jew nitkellmu wkoll fuq oqsma oħrajn li juru biċ-ċar li aħna niddeċiedu u ħadd ieħor joqgħod jiċċassa u ma jiddeċidix, anzi jastieni. Fil-waqt li aħna daħħalna drittijiet ċivili bħall-Unjoni Ċivili, ħadd ieħor astiena. Fil-waqt il-pożizzjoni tagħna hija ċara favur kaċċa fir-rebbi jew anke favur l-insib fil-ħarifa. U hawn jien naf xi jfisser fuq dan id-delizzju għax jien wieħed minnhom. Simon Busettil jgħid li ma jridx jiddeċiedi. Min-naħa l-oħra jenna mela ċara li anke kemm il-darba tagħtuni l-fiduċja sħabi l-kaċċaturi u nassaba ser iżbuni spalla ma' spalla magħhom. Fil-waqt li ħadd ieħor ma għamel xejn dwar l-immigrazzjoni irregolari illum aħna għandna lil Martin Schulz li hu spalla ma' spalla ma' l-Prim-Ministru kemm il-darba jkun elett ukoll President tal-Kummissjoni. Ser insolvu darba dejjem din il-pjaga fuq pajjiżna u din it-traġedja umana. Ħbieb tiegħi, din il-kandidatura lili wkoll għalmitni ħafna. Kif diġà tafu, bl-eżempju wkoll ta' Nannuwi, Anġlu Kamilleri l-bedeq, u nerġa' nsemmi ħiva, il għaliex dan huwa eroj tal-Partit Laburista, eroj għax minkejja li pruvaw jixtruh baqa' sod fil-prinċipji tiegħu qatt ma tradixxa l-partit. U għalhekk nemmen li l-irġulija tiġi l-ewwel u mingħajr kundizzjoni. Din l-elezzjoni għalmitni wkoll li l-Partit Laburista huwa partit miftuħ għal kulħadd. Meta wkoll fl-2009 jiena tlift wieħed minnkom tlift lill-Missier Anton, attivist kbir fih dan il-partit. Sib li jiena ħa nisfa mingħajr familja, sibni ser inkun waħdi. Niftakar ċar ukoll kif kont qed nistudja meta nirċievi l-aħbar li missier ħalina ħesrem. Però fl-aħħar fiħed mill-aħħar anzi SMS li kien batli qisu kien jaf x'inhu ġej, qalli Clint, qalli jien nemmen fejk, ibqa' miex il-quddiem. Għallin hobbok. U jena kamilt. Fejkom u f'dan il-partit jen sitt familja il-ġdida tijaj. Sitt partit li jilqa l-kulħadd. Partit li jilqa n-nies minn kull strata ta' s-soċjetà. Partit n-nies soldati tal-azzar li fetħu idejhom beraħ u tawni familja li jien għalli bżonn. U għalhekk nappellalkom lilkom li kontu dejjem wara dan il-partit. Imqarb tjurija ta' rispett tas-soldati tal-azzar li ħadmu biex jaraw gvern Laburista u qatt ma kellhom ix-xorti li jaraw noħorġu b'rispett lejhom u nivvotaw vot ta' fiduċja f'dan il-gvern, vot ta' fiduċja fil-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Ġibtijaj, jekk ma servi għal xejn il-kandidatura, irrida servi ta' aspirazzjoni għalikom iż-żgħażagħ, għalikom tfal tal-ħaddiema, għalikom wlied ta' tfal ta' ħaddiema li mhix xejn tridu tipprogressaw u timxu l-qudiem, ispirazzjoni għalikom li forsi l-ħajja tagħkom fuq wiċċkom, ispirazzjoni għalikom li tridu ħajja aħjar u futur aħjar. Dinja Malta jiena rejt ngħix fija, dinja l-art li jiena rrida timxi fid-direzzjoni t-tajba. Din hija Malta li rrid nara l-aqwa fl-Ewropa. Din hija Malta enerġija progressiva. Grazzi. Grazzi għamek li Clint Kamilleri tal-intervent tiegħu u nista' nistieden li